Fi żmien fejn il-valuri u l-ideali tagħna huma medda mill-gwerra u t-taqlib, il-populiżmu u l-qawmien mill-ġdid ta' ideali politiċi estremisti u valuri kompetituri, irridu nkomplu nemnu f'Unjoni Ewropea aktar b'saħħitha u nistinkaw għaliha. Da sostnih il-President ta' Malta George Vella waqt diskors f'Università f'Berlin hekk kif dawn in-niem kienet jagħmel żjara uffiċjali fil-Ġermanja. Fid-diskors tiegħu bit-tema Reflections on the Present World Order, il-President Vella qal li l-għaqda tal-Unjoni Ewropea jeħtieġ tinżamm fl-oqsma kollha possibbli. Il-President qal li d-diplomazija u n-negozjati huma l-pilastri fundamentali ta' ħafna sistemi multilaterali li jaħdmu sew u saħaq l-isfidi għas-sigurtà ma jistgħux jissolvew bl-użu tal-forza. Waqt id-diskors tiegħu lill-akademiċi u l-istudenti il-President Vella tenna bla riservi il-kundanna tiegħu għal qtil ta' nies innoċenti jagħmlu min jagħmlu. Fil-waqt li jagħmel it-talba sinċira tiegħu biex minn bħalissa għandu s-saħħa fideh iwaqqaf il-massakru li għaddej ta' nies innoċenti b'mod partikolari it-tfal. B'referenza għal konflitt devastanti fil-Lvant Nofsani, il-President Vella esprima tħassib tiegħu għal mod li bih din il-gwerra diġà nfirxet firkejjen oħra fil-Lvant Nofsani. F'Berlin il-President intaqgħu wkoll ma' Michael Roth, Chairman tal-Kumitat tal-Affarijiet Barranin tal-Parlament Ġermaniż. Id-diskussjoni enfasizzat fuq l-aħħar żviluppi rigward il-gwerra fl-Ukrajna u l-gwerra bejn Iżrael u l-Ħamas. Iż-żewġ partijiet iddiskutew ukoll l-importanza tal-għaqda fl-Unjoni Ewropea u r-rwol u l-pożizzjoni tagħha fuq kwistjonijiet internazzjonali.